U propju f'Lejlit il-Miliet fil-programm speċjali mimli tfal, personalitajiet tfal, jiena iddeċidejt li nagħmel l-ikla tajba ma' Manuela, ma' l-attriċi prinċipali ta' drama Manuela, Kira Zerafa. Kif inti, Kira? Alright, inti kif inti, alright? Jiena tajjeb. Min jaf kemm jgħidulek Manuela, anki jiena meta ġejt għatlek hawn Manuela, alright? Iwa, ta' ġili anka nkun eżempju ġo xi shopping mall u waqfuni u jihdu ritratti vera rajt in-nies, iwa. U tuħu gost inti? Iwa. Ta' frezza. Ħalli ngħidlek, illum l-ikla tajba ħanamluha b'mod differenti għax normalment il-mistoqsijiet ikunu dwar Malta, illum ħajkunu dwar il-Miliet. Illum Lejlit il-Miliet għadha jum il-Miliet tħobbu inti il-Miliet ħafna? ħafna nħobbu l-Miliet. U meta nerċivi regali taqbadni kurzita kbira ħafna. Imminti toqgħod tmur taħt is-siġra tal-Miliet tipprova tek tħoss ir-regali biex tara x'inhu jew tħallihom. Ġili fettilli ta' ma mhux dejjem. Jiena ġili anke ftaħt naqra żgħira, mbagħad nerġa' nipprova nirrepja biex ma ninqabadx. Mela, għandna l-menju hawnhekk tal-aroma u għandek l-opportunità li tażel 6 platti, 6 regali. Tajjeb, ħanaraw daqsxejn xi tħobb tiekol, Manuela, u ma' kull platt hemm mistoqsija dwar il-Miliet abbinata. Iżjed ma tirrispondi iktar tirbaħ. Nibdew? Tlaqna, mela. L-ewwel platt biex ħatibda, Kira. Chicken Caesar. Chicken Caesar, tajjeb. Mela, u l-mistoqsija abbinata ma' Chicken Caesar hija propju x'inhi l-ikla tradizzjonali tal-Miliet mad-dinja kollha, normalment. Id-dundjan. Id-dundjan, terki, tajjeb. Mela Chicken Caesar irbaħtu, x'se tażel iktar? Grilled chicken. Tħobb iċ-chicken ħafna inti? Ħarret, indunaj. Mela, x'tissejjaħ l-għada tal-Miliet? Il-ġurnata l-għada tal-Miliet, x'tissejjaħ? X'niċċelebraw l-għada tal-Miliet? Issa għandna żewġ tweġibiet li huma tajbin. Ġifieri, ħanawr se tgħidli x'waħda minnhom. M'għandix idea. L-għada tal-Miliet. L-għada tal-Miliet. Ara, Malta. Aw Malta, x'niċċelebraw l-għada tal-Miliet? Ikun hawn attività. L-istrina. L-istrina, mela dik l-ewwel tweġiba li hija tajba. U hemm ukoll isem ieħor li d-dinja kollha ssejjaħ l-għada tal-Miliet. Boxing Day. Boxing, mhux għax tagħmel il-boxing, imma tissejjaħ ukoll Boxing Day, ġifieri it-tweġibiet għadhom l-itnejn mela irbaħt ukoll it-tieni platt tiegħek. X'se tieħu bħala t-tielet platt, Kira? Ricotti ravioli. Ricotti ravioli. Kemm taf tażel hekk bħala ekel. Normalment it-tfal imur jew għat-tortellini jew għal-ikel jew nuggets inti tmur hekk ikel bħal tal-kbar. Qabel naraw il-mistoqsija li hemm mal-platt li għażilt inti. X'tippreferi Kira u Manuela bħal ismijiet il-verità? Lim l-iktar jogħġbok? Bħala isem jogħġobni iktar Kira. Jogħġbok iktar Kira, rrid. Manuela ġifieri kieku semmek Manuela ma. Le, xorta jogħġobni, imma Kira jogħġobni iktar. Tajjeb, mela. Li mill-iktar kanzunetta tal-Miliet famuża tal-kantanta Mariah Carey. Imbagħad hemm parti oħra ta' dil-mistoqsija. All I want for Christmas is you. Kanta li biċċa minna. Issa sew. Biċċa żgħira hija, biċċa żgħira. Baxxu naqra l-mużika x'qed intelfuha hekk minn hawnhekk. Ejja. Kemm nibgħod inkanta ġożmar. Ejja, biċċa. Mela. All All I want for Christmas is you. You, baby, oh. All the lights are shining so brightly everywhere. Oh. Daqsek lesta. Tajjeb, imma ntonata. Imma inti toqgħod kanta d-dar. Xiftit, u għajt il-verita, xintonata, tajjeb. Id-diski nħobbom, imma ma nħobbx inkanta. Alright, imma għandek vuċi sabiħa. Proset, se tażel platt ieħor? Mela. All I want for Christmas is you, inti l-mentri tal-Miliet allura. Hemm xi ħadd partikolari li tkun daħħilu tid-diska? Le. Le? Le. Xi rigal int probabbilment tippreferi. Eżatt. U mela. Se tieħu? Platt ieħor? Issa żgur ħadd induna li nħobbu chicken għax ħanażel il-chicken wings. Alright, għajna fuq il-chicken wings, fuq il-tiġiġ. Mela, mistoqsija, alright, faċli di naħseb, mela. Meta telqu minn Betlem, tajjeb, li ma pajis marru Giuseppe Marija u Ġesu? Il-Greċja, l-Eġittu
jew ir-Russja? Erġej domli? Mela. Meta telqu minn Betlem, liema pajjiż marru Giuseppe, Marija u Ġesu? Il-Greċja, l-Eġittu jew ir-Russja? Il-Greċja, l-Eġittu jew ir-Russja? Il-Greċja. L-Eġittu? L-Eġittu. Russja ma marrux. Il-Greċja mela marru l-Eġittu. Tajjeb, tajta wkoll. Mistoqsija oħra, sejra tajjeb, ta' Manuela, hi proset. L-għonet vera taf tkanta, mux tamil tuħużen fi drama bis. Tortellini pollo. Tortellini pollo, all right. Mux faċli di daqsek, naħseb, imma ħaniprovawa, mela. Semmi li 3 ingredienti prinċipali biex tagħmel il-Christmas log tradizzjonali. Di forsi ġili għamiltuħ l-iskola l-Christmas log tradizzjonali. 3 ingredienti biss. Id-dar ġili għamilni l-iskola le, ma dik il-mistoqsija ma tantx naf nirrispondi għax il-mami tagħmlu. Ejja, prova ftakar naqra x'tuża l-mami. Ċikkolata. Ċikkolata, jekk tixtieq, imma ċikkolata tużeħ. Tajjeb. Hemm min juża xorb ukoll. Tajjeb. U xi ħaġa vera prinċipali biex tagħmel il-Christmas log. Indumu nafġuhom ħafna. Gallettini. Il-gallettini. Tajjeb, proset. Proset, tajta wkoll. Issa, ovvjament, il-ħin skada rispondejt kollox, vera brava, għaliex, per eżempju, kuna mistoqsijiet li anki jiena ma konċ inkun, per eżempju, tal-Eġittu, insomma, di tal-Christmas log ukoll, għax jiena ninsa ħafna d-dejjem il-lista qoddimi u inti ftakart. Jiena nixtieq nirringrazzjak tal-li aċċettajt l-istedina tal-ikla tajba nixtieq nawguralek il-miliet tajjeb għada, Happy Christmas, nixtieq nawguralek is-sena tajba u ibqa' sejra kif inti f'Manuela u ċert li għandek karriera twila qoddimek, dejjem ibqa' kif inti, naturali u li ħafna tajjeb. Jien lilkom ngħidilkom biex tibqgħu hemmhekk għax illum għall-VIP House dħalt letteralment fid-dar ta' Father Christmas. Għaliex hija dar tradizzjonali armata tal-miliet, għandha tema wkoll, jiġifieri mhux kull ma sabu tal-miliet tefgħu, hemm tema ma' din id-dar u nħeġġixkom biex tibqgħu magħna, speċjalment dawk li jħobbu l-miliet u jħobbu l-armar tal-miliet, għax dar vera dar armata tal-miliet sabiħ tal-familja Kuxkiri. Ibqgħu magħna ħataraw del-VIP House u ħafna iktar waqt sibtek tal-lum. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere.